Fl-aħħar 3 snin, l-Enemalta wettqet investimenti bla preċedent fin-netwerk ta' distribuzzjoni tal-elettriku ta' 141 miljun euro. Dan fil-waqt li se jkompli x-xogħol biex tissaħħaħ reżiljenza s-sistema quddiem id-domanda dejjem tikber. Dan intqal mill-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli waqt li ltaqet mal-imsieħba soċjali fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Fil-laqgħa ħadu sehem rappreżentanti tal-Enemalta inkluż iċ-Chairman Eżekuttiv l-Inġinier Ryan Fava li ħabba l-Enemalta naqset il-ħin taqtuh fil-provvista fuq netwerk tal-elettriku ta' voltaġġ medju b'76% imqabbel mal-2023. L-Enemalta spjegat li fl-aħħar 3 snin lestiet 190 substation f'Malta u 18 oħrajn f'Għawdex, aġġornat aktar minn 260 transformer, bidlet aktar minn 120 switchgear unit, installat minn 175 feeder ġdid u poġġiet aktar minn 270 km ta' cables tal-voltaġġ medju. Tlestgħu ukoll xogħlijiet estensivi f'ċentri ewlenin tad-distribuzzjoni fosthom dawk tal-Mosta, Ħarkirkop, Buġibba u St Andrews. Dan fil-waqt li fil-ġimgħat li ġejjin se jinfetħu 3 ċentri ġodda tad-distribuzzjoni fis-Siġġiewi, l-Imsida u n-Naxxar. Il-Ministru Dalli spjegat li fl-aħħar 3 snin twettaq pjan b'saħħtu biex tissaħħaħ is-sistema tad-distribuzzjoni f'waqt li qalet li s-sena l-oħra biss l-investiment kien 4 darbiet aktar minn snin preċedenti. Mal-imsieħba soċjali itenniet li fil-waqt li d-domanda medja għall-elettriku ta' madwar 450 megawatt fl-eqqel ta' sħana estrema li kellna fl-aħħar jiem intlaħaq ir-rekord ta' 741 megawatt, żieda ta' 86% fuq 12 sena ilu. F'kummenti lill-ġurnalisti wara l-laqgħa, il-Ministru qalet li se tkompli bid-diskussjonijiet mal-imsieħba soċjali biex is-servizzi relatati jibqgħu jittejbu. Hemm acknowledgement ukoll li fejn sar ix-xogħol is-sitwazzjoni kienet ferm u ferm aħjar. Hemm l-understanding ukoll li dak l-investiment irid jibqa' għaddej għaliex kellna iva sitwazzjoni li laqtet mod partikolari fejn jidħol il-livell ta' voltaġġ baxx, sa dak li jkun jgħidlek dal min jolqot l-individwi u dak li kellna ħafna każijiet individwali li jridu nibqgħu għaddejjin bl-investiment u x-xogħlijiet li jridu jsiru ħalli dawk il-każijiet inkunu qegħdin nindirizzawhom. Bl-istess mod mal-imsieħba soċjali ħadd gost nitkellem dwar kif irridu nibqgħu għaddejjin bid-diskussjoni biex inkunu qegħdin nindirizzaw ukoll il-ħtieġa tal-konsum iktar responsabbli b'mod partikolari fejn inti ikollok ħinijiet ta' temperaturi għoljin ħafna. Dr. Dalli wkoll fakret kif mal-bidla fil-Gvern fl-2013 twettqu qatt ta' proġetti ewlenin fis-settur ta' enerġija, inkluż il-bidla mill-użu tal-heavy fuel oil għall-NLG, l-ewwel interconnector, ix-xogħol fuq it-tieni u t-tielet wieħed flimkien mal-pjani futuri għall-investimenti bla preċedent fi proġetti fuq il-baħar li jiġġeneraw l-enerġija mir-riħ. Il-Ministru responsabbli mid-dialogu soċjali Kate Azzo Partitanti li kien ukoll preżenti għall il-Gvern wieġeb għas-sejħa tal-imsieħba soċjali u qed jaħdem fi spirtu ta' konsultazzjoni għalli fl-aħħar ġimgħat iltaqa' ma' ħafna minnhom biex flimkien jiddiskutu l-isfidi u s-soluzzjonijiet bilan li Malta tkompli ssaħħaħ l-infrastruttura tagħha.